Deputat nazzjonalista Beppe Feneka-Adami qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat irid jerfa' responsabbilta politika brabta mal-qtil tal-immigrant Lassana Sulejman. F'konferenza tal-aħbarijiet, Beppe Feneka-Adami kompla jippolitiċizza dan il-każ u jwaħħal fil-Prim Ministru Joseph Muscat. Allura meta nitkellmu fuq responsabilità politika, iva, nies bħal Joseph Muscat ukoll iridu jerfgħu ir-responsabilità politika. Beppe Feneka-Adami fettaħ attakk fuq il-Pulizija li f'41 jum irnexxielhom wara investigazzjonijiet serji jaslu għal żewġ suspettati bil-qtil ta' Sulejman. Attakkaw wkoll l-armata u lis-soldati li jagħmlu xogħol impeccabbli biex jipproteġu lil pajjiż u jsalvaw l-immigranti. Feneka-Adami prova jkisser il-ħidma li jagħmlu mijiet ta' ħaddiema b'dedikazzjoni f'dawn iż-żewġ istituzzjonijiet tant importanti. F'istqarrija, il-Partit Laburista qal li f'mument fejn il-poplu irid għaqda nazzjonali, il-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jagħżel li jipprova jifret. Każ li ma jirriflettix dak li hu u jemmen il-poplu Malti. Il-Partit Nazzjonalista qed jużah biex ikompli l-attakk tiegħu fuq l-istituzzjonijiet bħal Pulizija u l-Armata. Anki jekk Beppe Feneka-Adami u l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista jibqgħu jażlu il-messaġġ tal-firda u l-messaġġ kontra pajjiżna, il-Partit Laburista jibqa' jibgħat messaġġ favur l-għaqda. Il-Partit Laburista qal li fuq kollox il-Maltin u l-Awċin jafu li pajjiżhom mhuwiex il-pajjiż li jipprova jpenġi il-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.